Din is-sena s-servizz pubbliku għamel investiment ta' 200 miljun euro fit-teknoloġija, investiment li ser ikun qed jipprepara lis-servizz pubbliku għal proċess ta' tisħiħ permezz ta' strateġija ġdida għal 5 snin li ġejjin. Hekk stqarr is-Segretarju Permanenti Ewlieni Mario Kutajjar fil-ftuħ tal-laqgħa dwar l-użu tat-teknoloġija fis-servizz pubbliku. Fl-attività li saret bħala parti mill-ġimgħa dedikata lis-servizz pubbliku, Kutajjar stqarr kif lura fl-2013 is-servizz pubbliku kien għaraf li ċ-ċavetta tal-ġejjieni hija t-teknoloġija u dan ikkonfermaw iċ-ċirkostanzi miġjuba mill-imxija tal-COVID-19. Kutajjar spjega kif l-investiment kbir fit-teknoloġija wassal biex Malta jkollha l-aqwa servizzi governattivi online fl-Ewropa. Kisba li ser ikompli jsir titjib fuqha anke permezz tal-istrateġija ġdida imsejsa fuq 3 pilastri: it-teknoloġija, in-nies u s-servizzi infushom. Hemm prinċipji bażiċi li se jkunu qed jiggwidawna f'din l-istrateġija li se tibda tapplika ruħha s-sena d-dieħla. It-3 prinċipji tal-kwalità, l-investiment fil-kwalità jrid jibqa', il-kontabilità li taħt l-ebda ċirkustanza ma nammissu l-kontabilità, il-mod kif aħna nagħtu r-rendikonti tagħna u fl-aħħar mill-aħħar is-sostenibilità.